Il-budget jolqot lil kull wieħed u waħda minna u dan der ċar mill-interess tan-nies f'sessjoni oħra ta' konsultazzjoni dwar il-budget għas-sena d-dieħla. Il-Ministru tal-Finanzi kellu qudiemu sala mballata bin-nies illi parteċipat b'mistoqsijiet diversi dwar bosta suġġetti, fosthom il-pensjonijiet u l-ġustizzja ma' setturi differenti tas-soċjetà. Il-Ministru Edward Cicluna kien ċar fi kliemu. Il-Gvern irid li mill-ġid li qed jinħoloq igawdi kulħadd. Iżda dan b'mod ippjanat skont l-istess pjan li wassal biex pajjiżna joħroġ mill-proċedura ta' deficit eċċessiv. Proċedura li m'għandniex nerġgħu nidħlu fiha u għalhekk il-Gvern irid iżomm il-bilanċ u d-dixxiplina f'kull budget li jressaq. Meta tkellem fuq il-ġustizzja soċjali il-Ministru fakkar kif din tinkludi oqsma bħal edukazzjoni u s-saħħa fejn il-Gvern jagħmel investiment kbir ta' kull sena. Tkellem dwar kif is-saħħa il-qasam tal-impjiegi b'miżuri oħra ta' ġustizzja soċjali fosthom iċ-child care mingħajr ħlas u żieda fil-lif tal-maternità tkun kwistjoni oħra fejn gawdew il-familji. Il-faqar kienet tema oħra fuq l-aġenda tal-Ministru li rrimarka kif il-Gvern irid jara li dan jerġa' jonqos kif seħħ is-sena li għaddiet. Tenna li din ukoll se tkun waħda mill-miri tal-budget. Fuq kollox dik ta' 2 filgħaxija ma kienx l-ewwel u l-aħħar laqgħa ta' konsultazzjoni, wara li fl-aħħar ġimgħat saru laqgħat ma' nimsieħba soċjali fil-jiem li ġejjin jissoktaw dawk ma' persuni minn oqsma differenti tal-ħajja. Biex ftit ftit il-Gvern jissokta fil-proċess li jara l-viżjoni tiegħu titħallat mal-aspirazzjonijiet tan-nies għal proċess li fl-aħħar mill-aħħar iwassal biex dak li joħroġ mill-bagalja tal-Ministru tal-Finanzi mhux biss ikompli jagħmel il-pajjiżna l-aqwa fl-Ewropa, iżda inissel ukoll sodisfazzjon fost il-pubbliku.